ġiet salvata l-istorja tas-soċjetà tagħna. Dan kien il-kliem li użaw is-Soċjetà Filarmonika Antoine de Paul Banda Cristo Re Fraħal ġdid u ċirkolo San Giuseppe Sagra Famiglia fil-Kalkara b'reazzjoni għall-investiment ta' 6 miljun euro li permezz tiegħu il-Gvern se jkun qed jakkwista każini tal-banda li kienu jinsabu f'riskju ta' żgumbrament. Dan l-investiment sar bilan li laqdiet mużikali jibqgħu jiġu salvagwardjati kif ukoll sabiex tinżamm il-kultura tradizzjonali Maltija brabta mal-banet. Fl-2018 il-qorti kienet ordnat biex il-banda De Paul ta' Raħal ġdid tispiċċa fit-triq wara li s-sidin kienu fetħu kawża li fihom is-sidin argumentaw li saru xogħlijiet strutturali mingħajr il-kunsens tagħhom. Biex jipprovdi soluzzjoni ġusta, il-Gvern permezz tal-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali daħal jinnegozja ma' sidin ta' proprjetajiet privati biex jakkwista binjiet li huma okkupati mill-każini tal-banet biex bekk jiġi evitat l-iżgumbrament tal-każin. Il-President tas-Soċjetà Filarmonika Antoine de Paul, Raymond Busuttil, esprima sodisfazzjon għal dan l-investiment u spjega li minnu se tkun qed gawdi wkoll il-komunità Pawlista. Naħseb fil-każ partikolari tagħna kienet life saving għaliex kulħadd jaf li kien hemm is-sentenza tal-iżgumbrament min-naħa tagħna u allura l-intervent tal-Gvern salva illi s-soċjetà tagħna tista' tibqa' tiffunzjona mill-premises li għandha llum. Tal-istess fehma kien is-segretarju taċ-ċirkolo San Giuseppe Sagra Famiglia fil-Karkara li sostna li dan l-investiment huwa pass kuraġġuż li se jtemm snin ta' inċertezza li għaddew minnhom il-membri tal-każini tal-banet u s-sidien. Dejjem ġifieri qisna bil-giljottina fuq rasna. Jekk iddeċiedu is-sidien li jridu ħlura ovvjament kienu jkollna niżgumbraw. Illum saraħna rasna. Illum bdejna irridu nħarsu sa dik it-triq l-qudiem tagħna. Minna nħarsu l-qoddim, ħadna rigal sabiħ, ħanejdu hekk, għax ngħidlek. 125 sena dejjem isa ħadd tistenna xi ħaġa li ma tkunx tixtieqha. L-erba' qdiet oħra li benefikaw minn dan l-investiment huwa l-każin Banda Stella Marista Sliema, l-Anici Band and Social Club ta' Ormi, la Stella Lavantina ta' Ħattard u l-każin Banda Marija Reġina tal-Marsa. Minnaħa tiegħu Lino Bartolelu huwa l-assistent segretarju tal-Aqda Nazzjonali Każini tal-Banda laqab sodisfazzjon dan l-investiment. U għalhekk aħna grati lejn il-Gvern u lejn il-Ministeru li qed jagħti dan l-impenn biex il-każini tal-banet fejn hu possibbli jinxtraw u ikunu jistgħu jkomplu bl-attività kulturali tagħhom f'kull lokalità ta' Malta. Kif tafu il-banet għandhom importanza kbira f'kull lokalità u għalhekk kienet tkun ħasra li xi każini kien ikollhom jgħalqu u jtemmu l-impenn tagħhom kulturali fil-lokalità. Intant qed isiru negozjati oħrajn ma' sidien ta' soċjetajiet mużikali oħrajn li bl-istess mod qed jaffaċċjaw riskju ta' żgumbrament.